Dawn iż-żminijiet huma sinonimi mad-divertiment, żmien fejn il-familji jiltaqgħu, fejn in-nanniet jaraw lin-neputijiet wara numru twil ta' ġranet ma jarawhomx kawża ta' xogħol jew forsi jgħixu barra minn xtutna. Però dan mhux dejjem hu dak li kull persuna tesperjenza f'dan iż-żmien festiv tal-miliet. Jirriżulta li aktar persuni jibqgħu ibatu mis-solitudni fejn ma jkollhomx ma' min iqattaw ftit ħin jitkellmu ma' xi ħadd u dan il-perjodu tas-sena jagħmilha ferm aktar diffiċli. One News tkellem ma' Deborah Vassallo, Service Area Leader, fiħdan il-helpline tal-179 li hu mezz fejn persuna tista' ssib dejjem lil xi ħadd ma' min titkellem. Bi professjonisti imħarġin apposta li tul is-sena kollha u 24 siegħa kuljum ikunu hemm biex jassistu lil kull min jeħtieġ l-għajnuna fi żminijiet ta' problemi jew kriżi, għajnuna li kapaċi salva anke l-ħajjiet. Qabel ma tħallna fid-dettall dwar dak li jaffaċċjaw il-ħaddiema ta' din il-linja ta' għajnuna offruta b'xejn mill-Istat, Vassallo trattat mill-ewwel il-ħidma kollha wara tali servizz. I tenniet li din il-linja disponibbli l-ħin kollu, inkluż fi żmien ta' festi, sibtijiet u ħdud. B'teknika u professjonalità spjega dak li jiġri li tidħol telefonata fil-call center tagħhom. Intake sewwa aħna ngħidulu ġifieri il-persuna ħadd titkellem magħhom u mbagħad kull każ jiġi wara wkoll imdaħħal ġo database fejn permezz ta' din id-database għandna tim ta' social workers u mbagħad li jkunu qegħdin jaraw dawn il-calls u jirreferu il-calls skont is-servizz li l-persuna tkun talbet jew xtaqet jekk tkun ovvjament talbet iktar għajnuna. Jirriżulta li l-linja 179 tirċievi madwar 1200 telefonata kull xahar, filwaqt li matul din is-sena sa Novembru li għadda kienet diġà trattata 10,233 telefonata ġenwina. Min barra hekk jirriżulta li minn aktar minn 11,500 telefonata ġenwina s-sena l-oħra mal-4,000 kienu direttament marbutin ma' problemi ta' solitudni. Vassallo spjegatilna li skont dak li tara waqt ħidmieta ikun hemm taħlita ta' każi, partikolarment nies li sempliċement ikunu jixtiequ jgħidu kelma ma' xi ħadd jew inkella aktar serji każi fejn persuna tkun tirrikjedi għajnuna psikoloġika jew ta' saħħa mentali. Għaltilna li kull persuna li tidħol taħdem ma' din il-linja ta' għajnuna trid tieħu sehem f'numru ta' korsijiet waqt li kultant żmien tingħata taħriġ apposta ċirkostanzi li dejjem jevolvu. Meta staqsejnija dwar l-andament f'każi ta' solitudni fix-xahar ta' Diċembru, Vassallo tenniet li s-sena l-oħra kellhom 351 relatati f'dan iż-żminijiet tal-miliet. Apparti l-problema ta' solitudni, hemm numru ta' fatturi oħra li waslu lil numru ta' persuni biex ibatu f'dawn iż-żminijiet. Ikollna ħafna fuq solitudni, ikollna min ikun irid ukoll għandna dawk li aħna nsejħulhom regular callers, jiġifieri dawn ikunu nies li jċemplulna frekwenti fuq il-linja u l-istess huma nies ħafna drabi li jkunu qed iqattaw dan iż-żmien waħedhom allura f'daw iż-żminijiet anke jkunu qegħdin iċemplu iktar. Ikollha nies li forsi għaddej minn sitwazzjoni ta' saħħa mentali li jippreferu li ma jqogħdux eżempju fil-pubbliku jew li jinqataw għalihom waħedhom għax ma jixtiequx jirċievu forsi għajnuna bħalissa allura jsibu wkoll support mill-linja. Minkejja li ħafna drabi nassoċjaw is-solitudni mal-anzjanità mar-romol, jirriżulta wkoll li hemm numru li qed jikber ta' tfal li qed ibatu mis-solitudni. Is-Service Area Leader tal-179 assoċjat din iż-żieda ta' solitudni fost persuni ta' etajiet teneri mal-medja. Ma ninsewx li t-teknoloġija wkoll xi kultant qiegħda tintuża wkoll għal dak li nsejħulu social isolation. Ġifieri li jiena noqgħod eżempju tul ta' ħin nilgħab logħba fil-kamra tiegħi ninqata' minn dawk ta' madwari u nqatta' ħin twil hemmhekk dik li qed tiżolani qed tneħħili isu n-netwerk soċjali tiegħi ma' min nissoċjalizza eċċetera u qiegħed hemmhekk waħdi. Vassallo temmet tenfasizza l-importanza li dejjem imma aktar u aktar f'dawn iż-żminijiet wieħed m'għandux jibża jersaq il quddiem u jaqsam ma' xi ħadd dak li jniktu f'ħajtu. Naħseb l-importanti li jiftakru li hawnhekk jekk qed iċemplu hawnhekk għall-għajnuna ħadd mhu ser jiġġudikhom, għandhom il-min ser ikun qiegħed jismagħhom b'empatija, jipprova jifhem is-sitwazzjoni tagħhom u jista' kif tajt jixxerja ftit minn dak il-peace li huma jkunu għaddejjin minnu.